Din il-ġimgħa One News vela li parti miż-żjara ta' Simon Busuttil fl-Awstralja kienet imħallsa mill-miljonarju Malti Awstraljan Harry Calleja. Calleja magħruf sewa l-involviment tiegħu fil-kriminalità organizzata ħalla żewġ kmamar lussużi f'Potts Point, Sydney l-Awstralja għal Simon Busuttil u Joe Cassar. Wara ġimgħa siket tkellem il-kap tal-Oppożizzjoni u għall-mistoqsijiet ta' One News għalhekk. Iva nikkonferma illi kont qiegħed lejl f'apart hotel tiegħu illi jiswa ċirka 50 euro. Dokumenti li għandu fidejh One News juru li dan mhux minnu għaliex f'din il-lukanda lussuża huwa qatt mill-inqas żewġ ilieli. Kif meta u fejn sir tafu lil Harry Calleja, inti nimmaġina li tafx passat għandu? Le assolutament ma kontx nafu u ma ltqajtx miegħu. Imma ħallasu, ġifieri kif jista' jkun ma kontx taf. Meta sar il-programm tiegħi u ġentilment offra illi noqgħod lejl fil-lukanda tiegħu illi kif għadlek tiswa ċirka 50 euro. Iżda lanqas il-prezz ma huwa minnu għaliex ħarsa lejn il-prezz kwotat mis-sit uffiċjali ta' dawn l-appartamenti lussużi turi li kull lejl jiswa madwar $170 Awstraljan ekwivalenti għal kważi 100 euro. Busuttil u Cassar waslu f'Annam Apartments għal ħabta tal-11 ta' bil-lejl. Dokumenti li għandu fidejh One News juru kif għal kontrarju tas-soltu l-istaff tal-lukanda intalab biex ma jitlaqx u jibqa' jistenna lid-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Altrimenti tiċħat li inti tafu lil. L-ewwel darba l mort l-Awstralja jien għaliex qed taħseb li jiena nafu inti? Għandu anke kumpanija u Malta ġifieri. Le ma kontx nafu. One News huwa infurmat li f'Sydney Busuttil kellu jiltaqa' ma' żewġ membri tal-Kunsill tal-Maltin ta' barra, imma l-laqgħa spiċċat saret fl-uffiċċju tal-konsolat. Dan għaliex One News huwa infurmat li l-miljonarju Malti Awstraljan ma qabilx li wieħed miż-żewġ persuni li kellu jiltaqa' magħhom Busuttil jidħlu fil-lukanda illi għandu sehem fiha hu. Busuttil li għal diversi drabi qal li ma jafx lil Calleja ikkonferma li dak li għamel miegħu seta' għamlu ma' ħadd ieħor. Kienet esperjenza sabiħa ħafna u huwa ġentilment offrili kif m'għandix dubju jagħmel lil ħafna u ħafna nies oħra. Fil-fatt Calleja u l-konnessjonijiet tiegħu mal-politiċi f'ambjent informali imorru lura snin. Fl-2008, ġurnali Awstraljani rrappurtaw żjara li politikant Awstraljan kien għamel f'pajjiżna għal spejjeż ta' Harry Calleja.